Flaqa politika fl-imġar il-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li riforma fit-trasport pubbliku kellha tinkoraġġixxi n-nies jużaw aktar tal-linja, iżda minflok l-użu tal-karozzi privati kompla jiżdied. 3 xhur wara l-introduzzjoni tar-riforma, il-poplu diġà nefaq 6 miljun euro f'sussidi, aktar minn 800,000 euro fuq is-sistema tal-interchanges, 400,000 euro f'konsulenzi, 80,000 euro fuq ċerimonja ta' nofsija, apparti 65,000 ilment illi saru dwar is-servizz ħażin. Joseph Muscat tkellem ukoll dwar il-kontijiet tad-dawl u ilma u qal il-Partit Laburista se jfittex soluzzjoni għal familji li qed isibu diffikultajiet. Aħna ma niddiħkux b'dik il-familja li tħoss il-weġġa tal-kont tad-dawl u tal-ilma, ngħidu aħna nifhmuk. Aħna nifhmuk u għandna s-soluzzjoni. Soluzzjoni li hija sostenibbli, realistika u li tista' titwettaq. U dik hija t-tieni differenza bażika bejn iż-żewġ partiti. Ħaddieħor jitkellem, iwiet u ma jwettaqx, aħna dak kollu li ħawwedu ħankunu qegħdin iwettquh 100%. Dwar id-dejn tal-pajjiż Joseph Muscat semma kif kuljum pajjiżna qed iħallas aktar minn 900,000 euro fi maxxijiet. Tkellem dwar l-ekonomija u qal il-Prim Ministru jgħid li pajjiżna ser tajjeb għaliex għadu m'għandunax li dan qed jiġri għaliex fl-Unjoni Ewropea issa daħlu pajjiżi ifqar minna li huma l-Bulgarija u r-Rumanija. Joseph Muscat qal li dal-Gvern ma jistax jiġi fdat fil-qasam tal-kunsilli lokali. Hawn ħafna kunsilli lokali li spiċċaw estensjoni tal-burokrazija tal-Gvern u aktar moħħhom biex iwaħħlu ċitazzjonijiet. Anke fil-qasam tas-saħħa bil-burokrazija li ma twassal imkien kellna 120 tipi differenti ta' pilloli li kienu out of stock fl-ewwel 6 xhur tas-sena. Bekk il-pensjonanti u l-familji qed ikollhom jixtru l-pilloli huma. Dwar il-Gżira Awċija, Joseph Muscat qal li l-Partit Laburista fil-Gvern ser jara li jkun hemm xogħol fawdex għall-Awċin waqt li kkundanna l-mod kif il-Gvern ivvota kontra li l-Kamra tal-Kummerċ Awċija tkun rappreżentata fl-MCSD. Joseph Muscat jgħid li waqt li ħadd joħroġ jgħid il-poplu jaħdem sal-età ta' 67 sena, il-Partit Laburista jinkoraġġixxi l-mara toħroġ taħdem fl-istess ħin li tieħu ħsieb lill-familja. Dwar Smart City, Joseph Muscat iddikjara li jekk jingħata l-fiduċja, Gvern Laburista ser jara li l-proġett ta' Smart City jitwettaq u joħloq ix-xogħol li ġie mwiegħed. Fl-imġar Joseph Muscat qal li ħadd mill-esponenti tal-Gvern Nazzjonalista għadu ma refa' responsabilità għal fatt li fi Smart City mhux qed jinħolqu l-impjiegi mwiegħda. Jibqa' l-fatt imma li dawk il-5,000 post tax-xogħol li għadhom ma twettqux huwa dan il-Prim Ministru li jrid iwieġeb għalihom.